Waqt ir-relief corps din il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela mhux biss tkellem dwar il-kisbiet li għamel il-Partit Laburista tul is-snin, iżda wkoll elenka għal żminijiet diffiċli fejn quddiem il-forzi tal-firda laqta tal-Partit Laburista tkompli tissaħħaħ bil-qawwa. Sostna li sakemm tibqa' tħabbat il-qalb Laburista, il-Partit Laburista jibqa' jkun it-tarka taż-żgħir. Huwa rimarka kif il-Partit Laburista ħoloq il-ġid tan-nies. Ħadd ieħor tefa' fil-friża l-pensjonijiet u żied bis-snin l-età tal-irtirar u l-bolla u aħna f'5 snin biss investejna aktar minn 5 biljun euro fil-pensjonijiet. Il-Prim Ministru refera għall-isfidi li ffaċċja l-pajjiż fosthom tal-pandemija u kif dawk is-snin kellhom jittieħdu deċiżjonijiet kuraġġużi. Qal il-Partit Laburista mhux biss żamma l-wedjiet elettorali iżda fit-tliet budgets dawn diġà twettqu b'aktar minn dak previst. Semma wkoll l-ikbar tnaqqis tat-taxxa fl-istorja bil-miżura tat-tax cut li tħabbret fil-budget għal din is-sena hekk kif mal-140 miljun euro se jibqgħu fil-bwiet tal-ħaddiema. Dr. Bela qal li qatt ma kien perfett iżda jaf li kull meta kien hemm bżonn ħall-passi kollha meħtieġa biex il-ħidma tal-gvern tibqa' mixja l qudiem. Sostna li ħadd ieħor aktar moħħu li jagħmel gwerra qaddisa u l-politika tal-mibeda għax moħħu biss biex ikisser lin-nies u jitfgħu lil dak u lil ieħor il-ħabs. Qal il-linja l-ħamra inqabżet kompletament u saħaq li l-gvern se jkun ta' sosten għal min huwa ta' rida tajba. Stqar li l-ebda gideb u konġuri mu se jitħallew għaddejja aktar. Sostna li ħadd ieħor jgħid li jemmen fis-saltna ta' dritt bil-Prim Ministru jwissi li mhux se jippermetti li tintuża l-ġustizzja jew isir abbuż minn salvagwardji legali jew inkella persuni innoċenti jgħaddu għal xejn minn snin twal quddiem il-qrati. Aħna kollha magħkom. Jien magħkom u mhux se nħallukom waħedkom. L-attakk fuqkom huwa attakk fuqna il-koll u se niddefendukom bis-saħħa mill-persekuzzjoni kontra ta'kom. Il-linja l-ħamra darba tinqabes miegħi u issa inqabżet kompletament.